Senjurin, l-għawkom għal-episodju ieħor ta' triq tagħna ta' din il-ġimgħa u qegħdin Senglea u xek. L-Isla jew Senglea kif ismu. U llum ħanoħdukom dawra ma' triq iż-żewġ mini jew Strada Due Porte. U taf għaliex jisimha triq iż-żewġ mini? Minx ħanajdilek, għax għandha żewġ mini. Bravo, llum ħanoħdukom tur ma' din it-triq inkredibbli. Nisemmi t-toroq vera jidħol f'dettall, ġifieri kbir, żewġ mini, ġessaċ. U din hija l-ewwel mina, il-mina tan-Natività jew inkella l-mina ta' Sant'Anna. Din inbniet fl-1641 għax qabel kien hemm min oħra, il-mina ta' San Gaetano. Il-imbagħad il-mina ta' San Gaetano, il-kappella ta' San Mikielu bini ieħor tneħħew biex saret il-Maċina. D'invenzjoni tal-Isla, jekk jaqlibilek ir-raġel. Iċ-ċempel di. F'din it-triq ukoll hawn waħda mill-uniċi żenqa. Illi dan ikun sqaq privat jew kull desak li kien mibni fis-seklu 17 fejn ikun sqaq privat u kun hemm numru ta' djar ġo fih ta' familji differenti. Bħalma tafu l-Isla, Senglea, kienet fit-tieni gwerra dinjija waħda mill-iktar bliet attakkati u li ġarfet. Issa, fejqiegħed jiena hawnhekk kienu jkun hawn ma' stakkament ta' 20 soldat illi kienu magħrufa bħala id-Dorset hawn kienu jgħixu, però xogħolhom kien illi jkunu għassa fuq il-kanuni lesti biex jekk jattakka l-għadu jkunu preparati. U s-soldati ta' Dorset kienu jkunu propjament stazzjonati hawnhekk biex kif jaraw l-għadu ġej mill-ewwel kunu lesti ituħ. Mela ħdej għandi lil Joseph Karwar għamla sfur. Ġo, inti jien naf li fi żmien il-gwerra hawnhekk ħafna bokkiet għal shelters u xek biex hekk għal xi ħaġa qed tidħol fihom. U inti x'konnessjoni għandek max-shelters? Ngħidlek fejn huma x-shelter, però ma ħadtex il-gwerra sewwa. Alla, inti tidher għadek żgħir. Għadna żgħir somma żgħir. Ma għadek iċċekk. Ma la ċek, eħe. Ejja ħatorini x-shelters. Aw, kienu ħnejja hekk. U batik sejta, u saħalli ħnejja dana, u kienet magħluqa bil-bricks. Issa hekk tidħol hemm ġew. U tiġi hawn barra. Issa minn hawn fuq. Lem. Hemm xejter, biex jiġu minn fuq is-sur. Għax-xatt. Marija! Qed tonxor? Qed tonxor? Ġares li waslu biex naqlaħħom. Din hija l-qattusa su int mill-Isla hi. Mill-Isla? Tajjeb. Mela fi żmien it-tieni gwerra dinjija dan hawnhekk dal-bini kien l-assa. U da li ġej issa hawnhekk di kienet l-ewwel Victory Kitchen li kien ħoloq għal Arċiprid Brinkat flimkien ma' familji oħra mill-Isla. Il-Victory Kitchens kienu kċejjen tal-komunità biex jitaffu il-ġuħ li kien hemm fi żmien il-gwerra. Fl-20 ta' Ġunju tal-1944 ir-Re George VI għadda propju minn hawnhekk mal-Arċiprid Brinkat. U għadda wkoll il-Papa Giovanni Paolo II, fil-fatt it-triq li tmismaħ jisimha triq il-miġġa tal-Papa. In-nies tal-Isla jgħidu li triq il-ġirja tal-Papa mishom semmew għax gas dawn għadda. U din hija l-Knisja ta' San Ġiljan. Dik l-istatwa m'għandix taqsam, dik ta' San Pawl. Imma din il-Knisja ma nistax ngħidilkom li huwa l-bini oriġinali għaliex il-bini oriġinali sa fejn naf jien imbena fl-1311. Imma mbagħad tant ġarfet drabi u kellhom jerġgħu jibnuhom il-bidu li mbagħad l-aħħar binja li saret kif illum ġifieri kien fis-seklu 18 fl-1710. U fi żmien il-gwerra, meta kien hemm ċans li l-Redenturi ġrilu Sara, kien propjament poġġew hawnhekk biex ikunna l-uħ. It-tieni knisja li kienet inbniet kienet propju tal-Vittorja, imma dik waqgħet bil-gwerra. Fortunatament f'din it-triq insibu wkoll il-Knisja ta' San Filippo li għadha kif kienet. U minn dan il-bib fit-8 ta' Settembru tal-1943 għall-ewwel darba ħarġet il-bambina wara l-gwerra għaliex kienet qiegħda tistken mill-bombi f'Birkirkara. U waqt il-purċissjoni
irċevew l-aħbar illi propju l-Italja ċediet bla kundizzjonijiet li kien meqjus bħala miraklu. Li ċedi l-Italja kienet xi ħaġa kbira ħafna għaliex kien ifisser li ħajjintemmu l-attakki fuq il-Gżejjer Maltin. U kien hemm ċelebrazzjonijiet enormi. Nistgħu nibqgħu ngħidu ħafna affarijiet fuq di triq bħal li jgħixu nies bħal Mauro Gwanes li salva l-librerija f'Monte Cassino fi żmien il-gwerra. U hawnhekk kien jgħix Francesco Tesorere illi kien surmas tal-mużika. Issa tibih x'ħadd interessat. kien joqgħod l-isqof Manuel Gallia. Jew l-Arċiprit Brinkat li tant għamel ġid fil-gwerra. L-Arċiprit kien ammirat ħafna għaliex kontra ta' ħafna nies u baqa' lisla anke meta kien hemm ħafna u ħafna attakki fuq Malta. U li kien hawn l-iskola St. Francis. U li fl-aħħar ta' din it-triq insibu l-Gardiola li kienu jgħidula L-ixprun. l-ixprunak. Imma ma nistgħux ngħidu kollox. Però li żgur illi la jisimha triq iż-żewġ vini jidru kun hawn it-tieni mina li Li qegħdin fiha. eżatt il-mina ta' Porto Salvo. U dik kienet it-tur li tajnikom ma' din it-triq. U l-ġimgħa d-dieħla? Min jaf li ma tilqa' nkunu. Min jaf.